U merħba lil kulħadd. Illum qed nissidinkom biex tiġu miegħi fil-Kċina Maltija u flimkien insajru naqra Qaqocc Malti. Il-Qaqocc kif saf jaf kulħadd għandna bżonn il-mili għalih. Biex nagħmlu l-mili l-ingredjenti tiegħu huma ton ta' żejt, kappar, xi naqra anċova, sebbuċ, is-swed jew jekk tħobbu l-aħdar, l-aħdar tajjeb ukoll u ta' dama mqatta. U fl-aħħar irridu nżidu naturalment il-ħobs. Tursin u nanih. Mela nibdew. Nibdew bil-mili. Il-mili tistgħu tqattaħu bidejkom jekk tridu, jien nippreferi ngħid għalija li nuża il-food processor għax tħawdu kemm kemm iktar aħjar. So mali nibdew. Huwa l-button ta' żejt. Jekk ikun fih xi naqra żejt fih ma jimpurtax għax tażidu żejt xorta. Kappar, għandek isu xi żewġ imari f'kappar, isu nofs kikra żebbuġ iswed, ta' dama daqsxejn imqatta, ħallit ikompli titqatta ħjar, u xi żewġ inċovjiet. L-inċova nħobb inqattaħa naqra qabel ma wadda baħalli tkun tista' titħawwad mal-affarijiet l-oħra ħjar. So irrid ikun qisu xi ħaġa hekk. Kemm infarrak imma mhux għal kollox. So dik l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu. Nagħlaw minn hemm. Issa nwaddbu l-ħobs biex fl-istess ħin jitnaddaf il-magna bil-ħobs stess, jiġbor kollox li kienna tfadal fiha. Naqra tulsin. Da kollox, of course, skont kif tuggustawhom intom hemm min iħobb ħafna t-toma u hemm min ma jħobbx daqstant. Ħobba daqsxejn waħda ħafifa t-toma. Il-ħobs l-istess ħaġa, kemm se nfarkuh u nitħnuh, ma nitħnuhx ħafna iż-żejjed, ma nitħnaqx waħda kbira. Daqsxejn waħda u daqshekk naħseb għandna dak. Ekkux. Les, hija lissa donnu naqra iktar kbir iż-żejjed, ħa ħatuħ naqra ħin ieħor. Ħobs jien nikkalkula qisu slice oħxon għal kull qaqoċċa għax imbagħad ikollok it-taħlita l-oħra miegħu u tkompli żidu. U ħobs naturalment mhux tat-toast, jew ħobs Taljan, jew ħobs Franċiż, xi ħaġa li jkun daqsxejn waħda krasti. So xi dak id-daqs ikun daqs tajjeb biex timla bih. Dan madwuħ ma' dan issa. Ups. Jekk ikun hemm xi biċċejn forsi daqsxejn waħda kbar iż-żejjed jew l-qoxra ma tħall tiġi daqstant, tista' mara tneħħihom. Mela naqbdu nħawdu minn taħt għal fuq ħalli jixxarbu. Toqgħodix tikkonfondi jekk għalissa jidher daqsxejn waħda nixef għax wara ftit inżidu naqra oħra żejt skont kif tħobb kemm tħobbu ħim xarrab. U tinsewx ukoll li meta nkunu qed insajruh Salam l-ħob daqsxejn naqra tal-fwar u dak ukoll ixarrab il-ħobs iktar. Żejt. Naqra mel u naqra bżar
مش ħafna mewt, tinsewx li għandkom l-inċova, u anka l-kappari, kont xi naqra waħda mielaħ. Il-mili lest. U issa nibdew il-qaqocc, biex nippreparaw il-qaqocc għall-mili. Nibdew l-ħanet biex naqta' u naqra mir-raqs tal-qaqocc, ħalli tkun tista' tiftaħħa aħjar. Jien il-biċċa kbira nuża sikkina tal-ħobs. Il-pona ta' hawnhekk ukoll ikun daqsxejn waħda ishom mitniggiża fihom, so dak inħobb naqtaħħom ukoll ħalli inti tikolha ma tkunx tista' tweġġa'. So naqtaw il-waraq kollha. So il-pona tkollha maqtuwajn biex tibtha' nqara qaqocc, tjaħ. Daqtejnek u tara kemm jinfetaħ iktar faċli. Right? Nibdew nimlew il-qaqocċa. Naqra mili u nislu s'isfel. Naturalment iktar ma jkollok mili, iktar ikollok toma. Prova l-ħabin kollha. So, kważi l-isti. Meta tasal san-nofs, jien ukoll inħobb nagħmel daqsxejn waħda sew fin-nofs. Ħalli mhux tomma biss ikollok imma jżomm il-qaqocc iktar isum xarrab u jsir iktar malajr. Ok, di tal-aħħar. L-isti. Issa biex naħduhom għal fuq in-nar. Għad abdaq xie wahda zejt fuq of l-axħar għax fl-istess ħin meta ninsa nżidu l-ilma biex jitallew l-ilma ma jinxiex daqshekk malajr. So lesti għal fuq in-nar qabel ma npoġġu għal fuq in-nar inżidu naqra ilma dejjem iżid isu daqs seba' ilma tagħmlux ħafna għax ma tidux molli tridux stimjat biss isu fuq il-fwar. Ok? Kif għandna iż-żejt iżommu minn din xef nixaluh. Ibdew fuq ħaj, oli, malli jiġi għadbaq biq, mbagħad imbaxxuh u nħalluh isir bil-mod il-mod. Għodu attenti li dejjem tiċċekkjaw għall-ilma għax jekk inxifilkom l-ilma jinħaraq. Allura meta taraw li l-ilma qed jiqbaqbaq sew, l-ewwel nitbaxxulu naqra. Għamluħ bax kemm jista' jkun imma tkunu tiruħi baqbaq xorta naqra oħra. Alright, mela issa deqisu x'sija sija u nofs kont iddaqsa l-qaqocc u lesti u saru. Taraw kif il-ħobs għadu jidher mhuwiex xogħod xejn u ntella ma' kullum kien, propja issa fjura. Illum biex niklu għamilt il-qaqocc u magħhom inħobb inservi il-ħut. Għamilt il-pulpetti tal-bakkaljaw, għandna daqsxejn ta' dam, żebbuġ, bitravi. U hekk ikunu lesti għall-ikla. Nispera li ħadd tippjaċi dal-programm u nixtieq li kulħadd l-ikla tajba.